għamluh ukoll intom lilhom, għax din hija l-liġi u l-profeti. Għaddu mill-bieb id-dejjaq, għax wiesa' il-bieb u spazzjuża t-triq li tieħu għat-telfien, u ħafna huma dawk li jgħaddu minnha. Imma kemm huwa dejjaq il-bieb u dejqa t-triq li tieħu għall-ħajja, u ftit huma li jsibuha. Il-kelma tal-mulej. Tagħtux lill-klieb dak li hu qaddis. Kemm drabi jiġrilna Jessu fil-ħajja tagħna nibdlu il-valuri. X'inhu l-ewwel li jiġi? X'inhu dak li lili tassew ħajatini l-frott? U xi drabi għax ikun hemm bżonn forsi ta' xi sagrifiċċju jiena nagħżel dak li ma fihx ix-xewk. Qegħdin taraw hawn ħafna roses, ma hawn l-ebda warda sabiħa kemm hi sabiħa li m'għandix dik ix-xewqa. Però ħafna drabi aħna narmu r-roses biex nagħżel xi ħaġa inqas li għandha valur, imma ma timlikx. Ejjew hekk inresqulu t-talbiet tagħna lill-mulej u nitolbuh li jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex aħna fil-ħajja, anke jekk forsi ikun hemm mumenti ta' ċaħdiet, mumenti ta' dbatija, imma narfu nażlu dejjem dak li huwa tajjeb. Nitalmu nażlu il-valuri mibnija fuq il-kelma tiegħu. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli jgħid tigwidana permezz tal-ministri tagħha u tagħmlilna l-kuraġġ biex nibnu dejjem ħajjitna fuq dak li huwa tajjeb. Nitolbu għalina l-koll biex imdawlejnek dolodu minn din il-kelma tal-Evanġelju aħna wkoll narfu ngħinu lil xulxin u nagħtu lil xulxin dak li huwa tajjeb. Nitolbu l-Madonna ta' Pinu, issa li qiegħda hawn f'nofsna mill-ġdid biex minn dan is-santwarju tagħha tkompli tbierek il-familji tagħna, tagħtihom l-għajnuna meħtieġa partikolarment dawk il-familji fejn fihom hemm id-dbatija, is-sagrifiċċju, il-mart. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Ilqa' missier Qaddis dawn it-talbiet li din il-familja li nġabret madwarek dalgħodu qiegħda tressaq quddiemek. Ixħed fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex ikompli jqawwina fir-rieda tagħna li nimxu u ngħixu il-Vanġelu li inti tħabbrilna. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
il-qamulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek b'qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti jilgħin ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sjedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof maħtur tagħna Anton, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddej tiegħek Kelinu u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Għatqarbejn issa nibqgħu f'postna, min se jitqarben jibqa' bil-wifqa, l-oħrajn joqogħdu bil-qiegħda u niġu issa s-saċerdoti u inwasslulkom l-Ewkaristija. Meta jiġi s-saċerdot ħadejkom m'hemmx għalfejn tgħidu ammen. Il-kelma ammen ħanejduha issa il-koll flimkien. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Ammen.
Nitolbuk mulej li nieħdu ir-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnilek u li bija tqarbilna ħallilna naqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba. Bi Kristu Siedna ngħidu flimkien it-tliet Ava Marijiet lill-Omna Marija f'ġej 3 ijiem li damet fil-qabar. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Kapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.